Fir-raħal ta' Ħararaw qed jiġu nnutati numru ta' nuqqasijiet b'riżultat ta' amministrazzjoni ħażina mill-Kunsill immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Sindku Franċeska Attart li fl-aħħar jiem għażlet li ma tibqax tirrappreżenta lil Partit Nazzjonalista, irremarkat fuq il-midja soċjali n-nuqqasijiet kbar li jeżistu fejn jidħlu siti storiċi fil-lokal, partikolarment il-fortizza ta' Anċirjitka u t-torri ta' Semiforu. Dwar il-fortizza Attart spjegat kif il-binja inkrieta l-5 snin minant l-awtorità tal-artijiet iżda l-Kunsil krija li l-laqda mhux governattiva l-15-il sena għal 750 euro fis-sena. Tenniet li fil-kuntratt iffirmat f'Ottubru tal-2023 anke jekk qatt ma tressaq għall-approvazzjoni tal-Kunsill instab li ma hemm l-ebda klawżola li tissalvagwardja lill-komunità dwar l-użu ħieles tal-binja. Ingħat l-mozzjoni f'Diċembru li għadda l-emenda li tispeċifika d-dritt tal-aċċess ukoll għadha ma ddaħlitx fis-seħħ. Dwar it-torri storiku tas-Semiforu li nbena mill-Ingliżi 177 sen ilu, il-Viċi Sindku semmiet kif il-binja qed tiġi okkupata minn individwu mingħajr l-approvazzjoni tal-Kunsill kollu. Dwar tali nuqqasijiet amministrattivi wkoll tkellmet il-Kunsilliera għall Partit Laburista Mara Jameli li rimarkat li s-Sindku Helen Gawċi qed tfittex li twieġeb b'konvenjenza u mhux b'konvinzjoni tal-ħsieb. Dan kif kieku verament ridet tiddiskuti n-nuqqasijiet kienet iżżidhom mal-aġenda tal-laqgħa l-aktar riċenti. Meli wkoll semmiet nuqqasijiet kbar fejn jidħlu tenders pubbliċi li ilhom skaduti x-xhur u snin bħal dak tal-accountant tal-Kunsill. Proġetti mhux imwettqa, ir-rapport finanzjarju li diġà qabeż sew id-data li fih kellu jiġi approvat u preżentat u amministrazzjoni laxka tal-proprjetajiet tal-komunità li tmur lilin mill-interess taċ-ċittadini.